Jekk hemm realtà li ssir is-simbolu tal-fidi nisranija hija l-immaġni tas-salib. L-ewwel sinjal li jirċievi nisrani meta jidħol fil-Knisja, l-ewwel sinjal li bih jiġi mmarkat il-katekumenu li jrid jirċievi l-ħajja l-ġdida mill-ilma u mill-Ispiritu Santu hija proprju is-sinjal tas-salib fuq il-moħħ, fuq il-post fejn wieħed jaħseb. L-insara kienu fissati li jimmarkaw l-artal, il-ħitan, id-djar, li ram infushom, dak kollu li għandu x'jaqsam ma' ħajjithom bil-marka tas-salib. U proprju dan is-salib li jiftħilna bib quddiem il-misteru l-kbir tad-tbatija, il-misteru l-kbir tal-ħajja. Għall-ewwel insara s-salib isir id-DNA, iċ-ċavetta li jiftaħ il-misteru tal-ħajja. Ovvja, l-ewwel insara ħadu tul ta' żmien biex dan is-salib jibdew jirrappreżentaw fl-arti. Għax is-salib kien mhux biss skandlu, imma s-salib kien problema għal min jemmen. L-ewwel insara kienu jirrappreżentaw lil Ġesu dejjem fl-immaġni ta' ħuta. Iktus, Jesu Kristus Teus Ieħu Soter, Ġesu Kristu li ben ta' Alla is-Salvatur. Kienet il-ħuta l-ewwel simbolu ta' Ġesu Kristu. U fil-ħuta l-ewwel insara kienu jaraw li jom infushom bħala ħut jiġru f'dan l-ilma ħaj, l-ilma tal-Mamudija, jiġru wara l-ħuta l-kbira li julmu lejn Ġesu li twassalna fil-merat ta' dejjem. Tantu hekk li l-ewwel sinjal tas-salib li nsibu wieħed mill-iktar antiki fis-sena 200 huwa graffit. Huwa graffit ta' xi ħadd imdendel ma' salib imma b'ras ta' ħmar. Kienu r-Rumani li poġġew dan il-graffit. Huwa graffit li nsibuh fil-Mużew tal-Palatina f'Ruma. Alixamenos sebeteteon, Alixamenos jadura lill-Alla tiegħu, huwa karikatura. Kienu l-pagani l-ewwel li pinġew is-salib u rredikulaw il dawk kollha li jadurawh. Għax kif jista' jkun li bniedem jemmen falla li kien imsallab. Is-salib issir ninsara propju l-iskandlu, l-stumbling block biex temmen falla li huwa qawwi, Alla li huwa onnipotenti, Alla li jista' kollox. Fuq is-salib jidher tellif, fuq is-salib jidher li falla. San Pawl jgħid huwa skandlu għall-Lut u għablu għall-pagani imma min jemmen jsir il-qawwa tal-Alla u l-insara din poġġewha f'immaġni biex jippruvaw iwasslu dan il-messaġġ. Is-salib huwa ċavetta, is-salib huwa ankra. San Ġustinu jgħid li d-dinja kollha immarkata bis-salib, mill-qluħ li juri sinjal tas-salib sal-ankra. Sa kull ħaġa li teżisti fin-natura għandha fiha dan is-sinjal kosmiku fuq is-sema, l-art, taħt l-art, il-vant, il-punent, it-tramuntana. Hekk is-salib joħloq dan is-simbolu profond ta' fuq u isfel. Is-salib għall-insara bil-mod il-mod beda jiġi rappreżentat. L-ewwel wieħed li għandna hija proprju fuq qabar, fuq sarkofagu antik li fih Ġesu jġorr is-salib biex juri it-trionf tar-rebħa tiegħu. L-ewwel salib antik li għandna Kristu msallab insibuh ġo Bażilika fuq bib Santa Sabina, u l-iktar bib antik li għadu jeżisti mis-sena 420. Huwa salib li juri li Kristu li ma' ġenbu għandu żewġ ħallilin li qiegħed jagħti ħajtu. Bil-mod il-mod dan is-salib beda jiġi trasformat f'salib ġemmat, salib prezzjuż. L-iktar ħaġa prezzjuża il-misteru tas-salib rid juri bil-mod il-mod il-misteru profond tal-għejd kif l-iktar ħaġa kera, l-iktar ħaġa ta' kundanna, l-iktar ħaġa li ġabet il-tbatija issir fiha nfisha xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa prezzjuża, xi ħaġa tad-deb, is-salib il-glorjuż tal-mulej illi rixoxta.
propju bil-mod il-mod, speċjalment fil-mużajċi antiki ta' Ravenna, għandna rappreżentat dan is-salib kollu ġawar, prezzjuż. Das-salib li jsir is-sinjal tal-Magħmudija, das-salib li bih jibdew jiġu ffurmati l-battisteri tal-ewwel insara, il-post li fih wieħed jitwieled bil-ġdid, is-salib li jieħu l-form tal-Knisja li jsiru forma ta' salib anke fl-arkitettura, is-salib li jimmarka l-artali, li jimmarka l-isqfijiet, li jimmarka kull realtà li tagħmilha nisranija, is-salib li fih jwassal lilna l-aqwa don tal-ħallil li fuq is-salib jgħidlu Ġesu ftakar fija jekk tkun fis-saltna tiegħek. U l-mulej jgħidlu illum tkun miegħi il-ġenna. Aħna f'dan is-salib naraw mal-ewwel din it-teoloġija orjentali li fis-salib dejjem hemm il-misteru tal-mewt u tal-qawmien imżewġa bejniethom. Għal s-salib u slaleb l-aktar antiki li Ġesu ma narawx kollu demm, ma narawx mejjed sfigurat bla forma kif impoġġu slaleb aħna fil-punent. Ma fis-salib dejjem naraw bajnejh miftuħa, naraw bniedem b'saħħtu, naraw bniedem sabiħ, naraw bidejh miftuħa biex jinterċedi. Is-salib fit-teoloġija ta' San Ġwan juri it-tron tar-re, il-post fejn qed jagħti ħajtu dak li jħobbna. Mhijiex biss id-batija li qed tiġi eżeltata, imma qed tiġi eżeltata il-ħajja li ju qiegħed jagħti. Il-misteru huwa wieħed, mhux l-imsiemer li żammuh imsallab mas-salib, imma kienet l-imħabba. Allura anke d-demm li joħroġ minn das-salib, anke l-pjagi tiegħu ifejqu il-pjagi tagħna, propju bil-pjagi tiegħu aħna fejqna fuq is-salib. Fl-ikkoni l-iktar antiki Ġesu jidher bajnejh miftuħa, Ġesu jidher ħaj, anzi l-iktar mument li jidher ħaj, jagħti ħajtu. Ħafna drabi anke l-kuruna tiegħu mhijiex kuruna tax-xewk, imma hija kuruna ta' glorja, hija diadema li ġo fihom mis-salib u l-ħafna drabi magħha marbut l-alfa u l-omega, il-bidu u t-tmiem, dawn il-mulej li qed jagħti ħajtu. Is-salib Alla ma salvaniex bl-omnipotenza tiegħu, imma Alla salvana bl-impotenza tiegħu, jgħid Bonhoeffer. Is-salib mhuwiex lagħan fih innifsu. Għal ħafna snin kien projbita l-insara li jpoġġu ġo knisja fl-abside, fl-iktar post li ħanaslu fih, l-iktar post importanti is-salib. Is-salib kien jitpoġġa fuq l-artal biex juri li hemm passaġġ li biex tasal għall-glorja tittgħaddi dejjem mis-salib. L-enfasi ma kienx fuq il-kawża, l-enfasi kienet fuq l-effett tal-mewt u l-qawmin tiegħu, fuq il-frott li ta' dan is-salib. Wieħed mill-isbaħ slaleb li għandna huwa l-salib ta' San Franġisk. Fejn dak kollu li qed ngħid jinġabar f'teoloġija li tirrevela lilha nfisha f'kuluri. L-għajnejn ta' Ġesu, l-idejn ta' Ġesu, id-demm ta' Ġesu, is-salib li jiġbor il-mewt tiegħu, l-inżul tiegħu fil-mewt u l-glorja tiegħu, it-tluħ tiegħu fil-qawmien, is-salib prezzjuż tal-mulej l-xoxta. Dan huwa l-aħbar. Għalhekk fil-liturġija tal-ġimgħa l-kbira is-salib jinkixef biċċa biċċa għax kull bniedem, kull wieħed waħda minna irid niffaċċjaw dan il-misteru kbir, il-misteru tat-tbatija. Id-tbatija hija dejjem enigma, id-tbatija hija dejjem stumbling block. Id-tbatija l-ħafna nies hija l-unika raġuni għalfejn ma jemmnux f'Alla. U n-nisrani, speċjalment dawn iż-żmien qaddisa, jirrifletti mill-aktar b'mod importanti li dan is-salib isir verament il-mod, is-sodda li fuqha ħabna l-mulej, is-sellun ta' Ġakob li jaqqat l-art mas-sema, is-serb ta' Mosè li lef aħna mitluba li nħarsu. Is-salib isir il-firmament tal-univers. Is-salib isir kif Adam minn siġra prova jaħtaf il-ħajja li ħas li Alla kien qiegħed jipprojbilu, is-salib isir siġra oħra li tagħti l-ħajja lid-dinja li minna aħna qtajna l-frott tas-salvazzjoni tagħna. Is-salib jekk quddiem is-salib ix-xitan jgħidilna li Alla tilef, li quddiem is-salib jgħidilna li Alla ma jħobbokx.
Jekk quddiem is-salib aħna nħossu dan id-dubju profond fuq kemm Alla huwa qawwi, aħna nirrealizzaw li l-glorja tas-salib u għalhekk dawn is-slalib huma kollha bil-glorja hija l-risposta li għandna ta' Alla quddiem it-tbatija. Ħada fuqu, daħal ġo fiha u trasforma. Dan huwa l-ħaruf vera, il-ħaruf tal-lejt, il-bastun li fuqu jien nistrieħ, it-tron li fuqu l-mulej ta' ħajtu. Ma nistax insir disċiplu jekk jiena ma nakkwistax, ma nidħolx, ma naċċettax min irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Mhux ta' bxejn li fil-Knisja tal-Etjopja is-salib jagħmluh dejjem ċavetta. Fikona li għandna l-oratorju bil-Kirkara, Kristu li jinżel fil-mewt biex itella l-Adam u l-Eva, is-salib fit-tarf tiegħu hemm propju dan il-muftiħ li jiftaħ dal-misteru tal-ħajja. Is-salib isib il-mod li l-insara bdew jitolbu bidejhom miftuħa, l-orante. L-ewwel immaġni tal-insara jitolbu fil-forma tas-salib, għax is-salib isir id-DNA tal-eżistenza tan-nisrani. L-aħħar kelma li nixtieq ngħid huwa propju fuq immaġni mill-iktar profonda li għandna f'waħda mill-Bażiliċi f'Ruma. Ġo San Clemente, bażilika antika ta' sena pratikament 1000, hemm abside mill-isbaħ li turi s-salib li minnu ħirġa d-dilja tal-ħajja. Tas-salib li jagħti l-frott u li l-frott tiegħu jixxerret ma' kull imkien għax fuq is-salib ġie mod il-frott tal-ħajja ta' Ġesu. Meta Ġesu ġie maħsur fuq is-salib f'7 kelmiet, l-Evanġelisti jtuna il-frott tal-ħajja tiegħu, l-umanità intera. Alla tiegħi għalfejn tlaqtni. Min fuq is-salib toħroġ mara dan huwa ibnek. Disċiplu din hija ommok. Min fuq is-salib toħroġ il-għajta l-kbira ta' kull bniedem għandi laġġ. Min fuq is-salib għandna il-kelma profonda ta' Ġesu, aħfrilhom ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Fuq is-salib għandna l-kelma li jgħid lil ħallien illum inti tkun miegħi il-ġenna. Fuq is-salib għandna l-opra ta' Ġesu kollox mitmum. Fuq is-salib għandna lill-liben li joffri ħajtu fidejn il-missier, missier jiena nerħi ruħi fidejk. Aħna wkoll mistednin insiru parti minn din is-siġra tal-ħajja, min jibqa' fija u jiena nibqa' fih dan jagħmel ħafna frott. Aħna mistednin dawn iż-żmien mhux biss inħarsu lejn is-salib, imma nħallu s-salib iħares lejna. Naraw dan il-wiċċ ġdid ta' Alla li l-bniedem qatt ma maġina, il-wiċċ ta' Alla sfigurat li s-salib ibidlu fil-wiċċ tal-imħabba vera, pjagi li mhux qatlu lilu imma taw il-ħajja vera lilna. Nagħlaq bil-kliem ta' Sant Wistin fuq dan il-misteru kbir. Il-qawwa ta' Kristu ħalqitek. Id-djufija tiegħu iġġeneratek mill-ġdid. Il-qawwa ta' Kristu għamlet dak li ma kienx jeżisti. Id-djufija tiegħu irrestawrat dak li kien imġarrab. Bil-qawwa tiegħu ħalaqna. Bid-djufija tiegħu ġie jfittxna bħal rajt tajjeb li jfittex in-naġa l-mitlufa. Kristu kien dajjef fil-ġisem tiegħu biex fid-djufija tiegħu tkun qawwi int. Għax il-bluqa ta' Alla hija qarfa aktar mill-bnedmin u d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin.